Nardu, ninsabu punt il-bot mit-titlu, konfront diffiċli nara nħad kontra Marsa Xlokk. Il-kummenti tijak. Ora, kifet tajt inti punt il-bot nkunu matematikament, pero jina li għaxorta nħares għala koċi sinħarsu l-qoddim, sewa, fadlinna l-balobit oħra, kullħat xinu jaf xinu il- l-objettivi tagħna li aħna għandna 24 logħba sewwa kista jkun nerbħu nieħdu f'mingħajr terfa' wkoll. Punt vera, automatikament tkunu ħadnieh, ma pressure qas pressure fis-sens, aħna mhux pressure, però aħna l-objettiv huwa li la wasalna saw għandna kważi tliet kwarti mill-logħbiet. Huwa kompitu tagħna li l-plejers tagħna intuhom dak kollu naħdmu pożittiv biex jaħdmu sal-aħħar logħba. U mbagħad anke jkollna trofi. Look at the